Illum hija t-tifkira ta' San Martin Isqof. Imwieled pagan fil-Panonja, illum l-Ungerija, meta kien għadu żgħir Martinu tħabbeb ma' xi insara tal-Italja ta' fuq, fejn trabba u sar katekumenu. Kif kienet id-drawwa ta' żmien, Martinu kellu jsegwi l-karriera militari ta' missieru u daħal fil-kavallerija Rumana. Kien għadu ma tammitx meta fil-Galja, illum Franza, iltaqa' ma' fqajjar Eri u biħina kbira taħ nofs il-mantar tiegħu. Minnu fih il-fqajjar wera lil Martinu li kien Ġesu innifsu qiegħed isejjaħlu biex isir rgħaj tal-irwieħ. San Martin tela kollox sar dixxiplu ta' Sant Ilarju ta' Poitiers li għamdu daħal f'monasteru u fit wara nażel Isqof ta' Tours. Bħala Isqof ingħata għal missjoni fost il-pagani. Il-bidla tat-tempji pagani fi knejjes insara, l-akkwist ta' libertajiet ġodda għall-Knisja, il-formazzjoni dixxiplinata tal-kreru u l-ftehim bejn komunitajiet ta' insara, femiet u pretenzjonijiet apposti. L-Isqof San Martin għamel mewta qaddisa waqt żjara pastorali li kienet jagħmel f'parroċċja tal-Kampanja. Il-mulejjejt inqiegħed għalija qassis fidil li jġib ruħu skont qalbi u skont xewqti.